għal-min tixtieq titlob, flimkien ma fadirrejtu l-edo u ċenaklu ġessu jina nafda fik. Nitolbu għal-mara għaxanda d-demensja, nitolbu għal-mara għaxanda chest infection, nitolbu għal-kappillan tal-fgura li qiegħed rikoverat l-isptar, nitolbu għal-ommi li għandha ħafna sola, nitolbu għal-oħti li qiegħda tirkupra minn operazzjoni maġġura, nitolbu ħafna għal-fejqan spirituali u mediku tal-familja tiegħi, nitolbu għal-mara x'għamlet operazzjoni tal-ġebla u tinsab muġuha ħafna. Nitolbu wkoll għall-familja tagħha minħabba li għandhom l-inkwiet. Ġesu, mexxila għall-familja tagħha int għax inti għandek is-saħħa. Grazzi mulej. Nitolbu għal ħija li qiegħed tibgħati minn kundizzjoni fajnejh u qabel kollox għall-konverżjoni tiegħi. Nitolbu għalhom ta' tleġġu vintur li għaddejja bil-kimoterapi. Mulej, fidejk nafda, ħuħsiba int. Nitolbu biex nieħdu saħħitna. Nitolbu għal saħħti għax sejra lura u qed naqta' qalbi minn kollox. Kultant lanqas ikolli appetit nitlob, inħoss vojt ġewwa fija u nitolbu wkoll għat-tfal ta' wliedi. Nitolbu għal Carmen Fenek li tinsab ma tiflaħx u għandha bżonn ħafna talb. Nitolbu għal ruħ il-kuġin tiegħi Antoine Dalli minn ħalaxaq li miet fis-7 ta' Awwissu 2020 fl-età ta' 37 sena. Nitolbu wkoll għall-familja tiegħu biex il-mulej iżhom mideħ fuqhom. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu għal ruħ Mary Rose Attart miż-Żejtun li kienet ħalli din id-dinja fil-21 ta' Awwissu fl-età tenera ta' 29 sena. Jibqgħu jiftakru fija żewġa Paul u lida Gillian u Christian, Jonathan, omma Marija u missiera Gillian, huwa u omm ir-raġel tagħha Georgina, bostazzijiet, kuġini, raba u ħafna ħbieb. Għatija mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu għal ruħ Paul Buzuttil miż-Żurrieq u li kien joqgħod il-Belt fi 17 ta' Awwissu kellu l-ewwel birthday fis-sema. Qatt minn si minn Martu Doris u lidu Anna, Carmen u Reni u l-familji tagħhom, in-neputijiet, raba u ħbieb. Għatiehom u lej il-mistrieħ ta' dejjem. Tifkira Aziza ta' Romeo Vassallo li mar jiltaqa' mal-mulej fil-11 ta' Marzu 2022 fl-età ta' 67 sena. Qatt minn si minn Martu Grace u lidu Martin, Josiane, Melkim u Martu Amanda, Adrian u Martu Marilena, in-neputijiet, ħut u ħut il-mara u l-familji tagħhom, bosta qraba u ħbieb. Għatih mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Tifkira Aziza ta' Tania Azzopardi li marret tiltaqa' mal-mulej fit-22 ta' Ġunju 2022 fl-età ta' 50 sena. Qatt minn sija minn żewġa John u lida Rowanna u żewġa Rej, Christian u Exil, Gianluca, in-neputijiet, omma Carmen u missiera Victor, omm ir-raġel Vicky, ħuta Franco u Jason, bosta qraba u ħbieb. Għatija mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Għal-min tixtieq titlob, flimkien ma fadirrejtu l-edo u ċenaklu ġessu jina nafda fik. Ibatilna talba tiegħek b'SMS fuq il-numru 79373876. Ibatulna s-santa, ritratti ta' anniversari, żwiġijiet, jew okkażjonijiet simili ta' min tixtieq titlob għalih b'email fuq ċenaklu ġessu jina nafda fik @gmail.com jew inkella WhatsApp fuq 79373876. It-talb jixxandar kuljum fuq Shake TV wara l-aħbarijiet ta' filgħaxija u anke fuq il-paġna ta' Facebook li jisimha għal min tixtieq titlob.